Isem pajjiżna tkisser u semi f'waħda mill-akbar organizzazzjonijiet Ewropej se jkun fost l-oħrajn l-insewwieħ. Isem pajjiżna tkisser għax kellna gvern korrott li prova jgħatti l-korruzzjoni billi nqatlet ġurnalista. Kliem l-ex kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil waqt il-programm Xarabank fejn kienet diskussa l-karriera politika tiegħu sissa issa l-intażel bħala segretarju ġenerali tal-Partit Popolari Ewropew. Jiena naħseb il-ħsara lil Malta diġà saret u jinsar immur hemmhekk biex dik il-ħsara insewwiha. Isem pajjiżna tkisser mad-dinja kollha, ma tkissirx minħabba fija f'ġeħ kemm. Tkisser minħabba illi kellna gvern korrott li ma' korruzzjoni pruvaw jattuha billi qatlu ġurnalista. Malta se tibqa' dejjem f'moħħi u f'qalbi. Meta tkellem dwar il-kwistjoni politika attwali, l-ex kap tal-Partit Nazzjonalista qal li ma jistax jifhem kif ċerti nies qrib Kastilja baqgħu qatt ma ġew arrestati bħal Brian Tonna u Karl Cini ta' Nexjabiti. Barra minn hekk u appella lill-Prim Ministru Robert Abela biex min ma milx dmiru fl-istituzzjonijiet taħt it-tmexxija ta' Muscat jitwarrab minnu fih. Fost l-oħrajn u semma lill-Avukat Ġenerali u anke l-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna li jibqa' politikament responsabbli mill-istituzzjonijiet bħall-FIU. Dwar il-Partit Nazzjonalista, Simon Busuttil esprima l-fiduċja tiegħu f'Adrian Delija bħala l-kap tal-partit u wieġeb għaxnijat tal-Partit Laburista meta jingħad li fil-Partit Nazzjonalista hemm xi fazzjoni li titmexxa minn Simon Busuttil. Adrian allura huwa il-kap. Inti taħseb li għandu jibqa' dik id-domanda li u għandu responsabilità bħala kap mela jekk hu ġab il-fiduċja tal-Konsilliera u jrid jibqa' bħala kap. Naħseb konxu li hemm il-fazzjoni ta' Simon u l-fazzjoni ta' Delija. Ma teżistix din hija ħolqa tal-Partit Laburista biex jipprova jiżra il-firda fil-Partit Nazzjonalista. Ġifieri m'hemmx firda tajt inti m'hemmx. Assolutament. Simon Busuttil spjega li minħabba li l-kariga l-ġdida li kiseb fil-Partit Popolari Ewropew tirrikjedi impjieg full-time u xieraq li ħalli postu fil-Parlament Malti. U għalaq li bħalma għamel dejjem isem Malta se jibqa' dejjem f'moħħu f'qalbu. Malta se tibqa' dejjem f'moħħi u f'qalbi.